Konferma li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru ta' Ġustizzja Edward Zammit Lewis marru għal mawra privata fl-lukanda ta' Jorgen Fenech fi Franza. B'rapporti indikaw li din il-mawra kienet parzjalment iffinanzjata mis-suspettata ewlieni fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Meta kkuntattjat mit-Times, Joseph Muscat baqa' jiġġustifika dan il-vjaġġ u qal li din kienet vaganza tal-familja. Meta mistoqsi min ħallas għall-lukanda, Muscat ma weġibx. Is-sit Love in Malta wkoll żvela dettalji ġodda dwar dawn il-fatti li seħħew fil-perjodu tal-Għid tas-sena 2017, ftit tal-ġimgħat biss qabel faqqet l-elezzjoni ġenerali bikrija. Zammit Lewis iżda qed jgħid li l-vjaġġ kien fl-2014 filwaqt li Muscat qal illi ma setax jiftakar meta marru din il-vaganza. Mat-Times, Muscat għalhekk. Il-mawra fi Franza ftit snin ilu kienet parti minn vaganza tal-familja ma ntużaw ebda flus mit-taxxi tal-poplu jew minn fondi Ewropej. Sifirna b'titjiriet kummerċjali u ħallasna. Love in Malta qed jirrapportaw li Muscat u Zammit Lewis ma ħallsux għall-lukanda illi jidher li tinsab qrib Ginevra mal-fruntiera tal-Iżvizzera. L-Għid tal-2017 huwa il-perjodu li fih Jorgen Fenech flimkien ma' oħrajn allegatament beda jħejji l-komplott biex joqtol il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. F'dak il-perjodu kien għadu ma ġie żvelat li Jorgen Fenech nissit ta' 17 Black. Apparti dan, eżatt sena ilu kien ġie żvelat illi l-istess Fenech kien irregala żewġ imbejjed ta' marka mill-aktar fina għal birthday party tal-eks Prim Ministru fi frar tal-2019. Barra r-rabta ta' ismu ma' din l-istorja ta' Franza u ma' rigali lil Muscat, Fenech huwa l-istess persuna li organizza vjaġġ lejn Las Vegas għal kap eżekuttiv tal-MFSA Joseph Kuxkiri fl-2018. B'Kuxkiri issa jirriżenja minn din il-kariga.